Skont il-Ministru Michael Farrugia li bejn l-2017 u l-bidu ta' din is-sena kien responsabbli mill-Korp tal-Pulizija, Konrad Mizzi u Keith Schembri kellhom jerfgħu ir-responsabbiltà politika appena isimhom der bħala proprjetarji ta' kumpaniji sigriti fil-Panama. Il-Ministru qal dan fil-qorti meta komplet l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja u qal li Joseph Muscat, dak iż-żmien Prim Ministru, kien sejjaħ lill membri parlamentari Laburisti kollha u talabhom parir dwar x'għandu jagħmel b'Mizzi u Schembri. Taħt ġurament, il-Ministru Farrugia qal li kien appellalu biex tintrefa' responsabilità politika mill-eks Ministru u mill-eks Chief of Staff ta' Kastilja. Madankollu, wieħed irid jinnota li meta Konrad Mizzi kien iffaċċjat b'vot ta' fiduċja fil-Parlament, Farrugia ingħaqad mal-kumplament tad-deputati Laburisti li vvotaw favur Mizzi. Din l-inkjesta pubblika qed titmexxa mill-imħallef irtirat Michael Mallija, il-Prim Imħallef Emeritus Joseph Said Pulicino u l-imħallef Abigail Lufaro. L-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija qed jidhru għall-familja Caruana Galizja. Al kontrarju tax-xhieda li taw il-Ministri Edward Cicluna u Everest Bartolo, Michael Farrugia qal li ma kienx jaf li Muscat kellu kitchen cabinet jew ċirku ta' nies qrib ħafna tiegħu li ma kienux politiċi. Il-Ministru Farrugia qal ukoll li qatt ma intervjena fil-ħidma tal-korp. Farrugia insista li f'ħajtu qatt ma ltaqa' ma' Jorgen Fenech għajr għal laqgħa waħda mitluba minn Fenech dwar talba l-riklamazzjoni ta' art il-barra minn Porto Mazo. Sa dan it-tant, l-ewwel xut tas-seduta kien James Kamenzuli li kien parti mill-Kumitat ta' Evalwazzjoni ta' Projects Malta li jażel lil Vitals Global Healthcare u qal li l-Kumitat kien sodisfatt bl-offerta kif ippreżentata mill-VGH. L-għażla ta' Vitals swiet lil pajjiżna miljuni ta' euro bil-kumpanija ngħatat f'idejha l-Isptar San Luqa, l-Isptar Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Fi ftit snin il-kumpanija falliet u 3 sptarijiet ingħaddew lil Stewart Healthcare, ftehim illi dwaru għad hemm kawża pendenti fil-qorti li kienet infetħet mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija.